L-ewwel tfajla għal xi wħud taf tkun ukoll l-aħħar waħda. Niftakar ta' Anton Buttigieg. Niftakar tal-qniepen il-mota ferriħa u l-Ave Marija ta' Schubert, ta' żar il-fwieħa u l-afsa ta' idek madrijej u l-ħeġġa ta' wiċċek ħamrani u l-mantar bajdani jitkaxkar mal-qija tal-korsija. Id-dija u d-dawl tal-parilja, il-ħsejjes ta' żwiemel għaddejja u l-ġema bil-ħrara ma' bibna biex tara żbuħitna, imħabbitna u x-xita ta' ross li niżlet għal fuqna bla ħoss. Imbagħad ix-xampanja li tfawwar bil-qawwa, bir-rawa u l-kejk isu torri bajdan u l-foxtrot u tango u l-valzer u s-sakra u z-zifna tal-qraba u l-ħbieb. Imbagħad għajla, ftit qabdu l-bieb. U bqajna ġodarna fid-dawl tal-Madonna weħidna flimkien. Jien u int u jien. U jien kollni tiegħek u int kollok tiegħi. Paleva u Adam, qalb waħda, nifs wieħed, int riqda, jien rieqed. U ħolma ta' għena ta' ferħ u tgawdija, ta' dawl u ta' dija, ta' ġid u ta' slim bla tmiem. Niftakar tal-qniepen il-mota newwieħa u r-riħa tal-ward tal-kuruni u 4 gandlieri u żewġ fil-liri ta' tfal il-tiema jgħidu l-missierna u slima u requiem eterni u stola sewdina. U ġema bil-ħrara ma' bibna biex tara żożitek, żbuħitek, hekk ħesrem mit-tmuma f'tebut. Il-ħsejjes ta' żwiemel għaddejja, il-ħsejjes ta' xorok jinqalaw, il-qabar, il-Adam, id-dut, il-ħabel iżaqżaq bil-pis tat-tebut, il-ħoss tal-kazzola mal-art u l-qabar jitatta bil-ward. Imbagħad lura d-dar u talb u rużarju, sa x'ħin sar il-ħin, il-qraba u l-ħbieb qajl qabdu l-bieb. U bqajna ġodarna fid-dawl tal-Madonna weħidna flimkien. Jien u l-baħ, il-baħ u jien. Jien nibki, il-baħ jibki. Ħdej sodda ta' 2 mifruxa ta' xejn.